Mal-mitt anzjan u anzjana li jgħixu fir-Residenza San Vinċenz de Paule ġrew ġirja ta' kilometru mad-dawra tal-istess residenza. Dan bl-għajnuna tal-familjari tagħhom u carers li l-kol ħadu sehem f'attività organizzata fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali għall-Anzjani, fl-istess waqt li ġie mfakkar il-125 anniversarju mill-ftuħ tal-faċilità l-kura fit-tul f'San Vinċenz. Magħhom ħadu sehem numru ta' 3 żgħażagħ u adulti li ġrew ġirja ta' 5 kilometri mat-toroq tal-madwar f'ħalluqa, il-Marsa u ħall-Qormi. Iċ-ċkejknin kienu dawk li taw bidu għall-ġirja, bl-Anzjani isegwu. Wara ftit minuti waslet lura l-ewwel koppja, l-Anzjana Doris u l-carer Oliver. Kif mort ħadd gost? Tajbe. Għatma mintadi. U kieku jkollok terġa' tagħmilha? Għamela. Milli rajt minn dil-anzjana ħadet pjaċir ħafna xi biex nitħaq u jimgħu għax nonfuh. Kif l-anzjani kollha waslu lura ingħataw medalja ta' partiċipazzjoni bħala tifkira ta' ġurnata li ftemp mill-isbaħ u farja friska xprunat l-anzjanità attiva. Kif mort illum? Tajjeb ħafna. Ħadd gost? Ejja. Tajjeb, jiena faxxut qiegħed min jimbotta miskin. Ħadd gost? U issa għandek medalja ta' falix di? Tibqa' tifkira. Kieku jkollok terġa' tagħmilha? U kieku jkollok terġa' tagħmilha? Ejja. Mhux jien insuq u waħdu jsuq.